'cause we are with you. We are with you. If you want to unlock this future, trid tuża dik iċ-ċavetta, trid tuża il-passaport li huwa il-vot tiegħek, dak il-passaport li qiegħed f'idejk b'xejn biex inti tiftaħ il-futur ta' orizzonti ġodda ta' suċċess li dan il-pajjiż jista' jasal għalihom bil-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista. Waqt li kien qed jindirizza folla numeruża li nġabret fil-lokalità ta' Ħalbalzan, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li bħalissa għandna Prim Ministru f'paniku. Prim Ministru li qed jgħidilna li n-negozji se jkollhom jiddejnu biex ikopru l-wage supplements li jingħataw wara Marzu. Dan kontrast mal-Partit Nazzjonalista li dejjem insista li l-wage supplement għandu jibqa' jingħata sakemm is-sitwazzjoni ekonomika tkun waħda b'saħħitha. Bl-10 setturi ekonomiċi ġodda se nkunu qegħdin inkabbru l-ekonomija, inżidu impjiegi ta' kwalità, impjiegi illi jagħtuk kwalità ta' ħajja aħjar u fuq kollox pagi b'saħħithom. Bernard Grech fakkar kif 70% taż-żgħażagħ iħossuhom f'gati f'pajjiżna u huma stess qed jgħidu li m'għandhomx futur. Huma stess qed jammettu li fl-ambjent fallew. Mhux talli fallew, talli mhux baqa' l-istess l-ambjent għarquh, ħaduh lura. Dan il-pajjiż sfortunatament erduh fejn jidħol l-ambjent. Bernard Grech qal illum il-Partit Nazzjonalista jinsab les biex jiftaħ l-opportunitajiet li għandu preparati għal Maltin u l-għawxin kollha. Lilek li jixraqlek aħjar, lilek illi int għandek u jixraqlek l-aħjar opportunità, lilek illi inti għandek il-ħiliet u flimkien magħna fis-setturi ekonomiċi ġodda, f'dawk is-setturi li ħloqna meta konna fil-gvern, bil-ġid li se noħolqu flimkien se nkunu qegħdin lilek inroddulek il-ġid li jixraqlek. Intant qabel din l-attività il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iltaqa' ma' residenti ta' lokalitajiet ta' Taxbiex u l-Imtarfa fejn ġew preżentati wkoll il-kandidati li se jkontestaw f'dawn iż-żewġ distretti elettorali.